hemm bżonn ta' iktar finanzi. U dawn il-finanzi li huma meħtieġa biex aħna nippreparaw għal kampanja elettorali fil-waqt li maratona ġbir ta' fondi nagħmluhom minn żmien għal żmien anke għall-operat tal-partit, però irridu naħsbu b'serjetà naturalment biex nibnu dan il-karus li għandna bżonn biex inkunu nistgħu nagħmlu kampanja effettiva. U din il-maratona sa servi propju għalhekk. Dak li ġara fuq ix-xena politika f'dan l-aħħar 3 snin juri biċ-ċar illi il-poplu iva iħares lejn il-Partit Nazzjonalista biex jipprovdilu politika ta' standard, politika li twassal għal kwalità ta' ħajja aħjar. Għax sfortunatament minkejja il-wedit illi għamel il-gvern ta' Joseph Muscat kemm qabel l-elezzjoni u anke matul dawn 3 snin u nofs, fil-verità dawn ma sarfux. Għalhekk huwa dmir tal-Partit Nazzjonalista illi jagħmel dak kollu li huma meħtieġ biex jipprepara ruħu biex għall-elezzjoni ġenerali jmiss ikun qiegħed f'pożizzjoni soda